Fi kważi 4 snin ġew deportati 833 immigrant għax instabu jgħixu Malta b'mod illegali. Fil-programm VOVA fuq Radju Malta, il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà qal li apparti minn hekk fl-aħħar sentejn 120 persuna oħra ntbagħtu lura pajjiżhom wara li skontaw sentenza ta' ħabs. Jiena dil-ġimgħa kont għadni il-Kunsell tal-Ministri, propri fid-diskussjonijiet tagħna koll ministri kollha issemmux tal-PES jew tal-IPP kollha naqblu li l-Ewropa għandha tifoka aktar fuq returns, jekk irridu verament ikonna sistema ġusta, jekk irridu verament li jkollna sistema illi tħares il-ħajjiet kollha kemm aħna, u propju din tal-Etjopja ġiet minħabba li l-Kommissjoni Ewropea għamlet pressure enormi korrettament u ġustament sabiex l-Etjopja taċċetta lil nies allura li ma kienx qed taċċettahom. Mill-banda l-oħra dwar il-każ tal-Etjopjani li kellhom it-talba tagħhom għal status ta' refuġjat miċħuda u għalhekk il-Gvern iddeċida li jibgħathom lura pajjiżhom, ix-Shadow Minister għall-Internu s-Sigurtà Darin Karabot akkuża lill-Gvern li qed tkun ibes fil-każ tal-Etjopjani. Argumenta li fl-istess waqt il-Gvern qed joħroġ il-permessi ta' residenza li waslu għal żieda fil-popolazzjoni. Ħanibdew minn hawnhekk. Meta qed nitkellmu dwar is-sitwazzjoni ta' immigrazzjoni irregolari, hemmhekk għandek sistema għandek il-liġijiet li jridu jipprevalu. Għandek sistema jekk xi ħadd daħal ħażin b'mod mhux legali fl-istat hemm il-proċess. Hemm il-proċess. Issa. Meta qed nitkellmu dan huwa il-punt li semmit l-oppożizzjoni. Let's take it at a case by case basis fuq dan il-każ. Dwar il-Pulizija fil-Komunità l-Ministru Kamilleri ċaħat li dawn qed jieħdu post Pulizija fl-Ases u qal li llum il-pajjiż għandu l-akbar preżenza li qatt kellu ta' Pulizija fil-Komunità. Hawnhekk ħabbar li fi żmien li ġej il-Pulizija tal-Komunità se jkunu f'ħal Ormi u f'Taslima wkoll. Qal li qed jiġu rranġati numru ta' Ases fosthom dawk tal-Imsida u l-Ħamrun. Min-naħa tiegħu Dr. Karabot qal li l-Partit Nazzjonalista għadu jinsisti għal aktar pulizija fosthom fl-Ases, hawnhekk semma diversi Ases li qal li huma magħluqin għan-nies fosthom f'Santa Venera, tal-Pjeta, Ħattard u Ħalbalzan.